Jekk nitilqu mill-premessa li l-flus ta' DB Group huma maħmuġin kif iddiskrivihom Simon Busuttil stess fil-maratona ġbir ta' fondi tal-Partit Nazzjonalista, allura billi jaċċetta dawn il-flus li kap tal-Oppożizzjoni huwa espost tal-ksur tal-att ta' liġi dwar il-ħasil tal-flus. Sostna l-Ministru Edward Zammit Lewis f'konferenza tal-aħbarijiet tal-Partit Laburista mad-Deputat Laburista Luciano Busuttil. Il-liġi tal-ħasil ta' flus l-artiklu 2 jgħidlek illi meta inti iżżomm flus illi jew taf jew għandek suspett illi daw ġejjin kif qalu minn maħmuġin minn attività xi tip ta' attività kriminuża, inti ma tistax iżommhom għaliex hemm għandek ir-reat skont il-liġi dwar il-ħasil tal-flus. Allura din turi s-serjetà tas-sitwazzjoni u turi Simon Busuttil ibiddel ħsiebu f'ġimgħa aħseb wara jekk xi darba ikun Prim Ministru ta' Malta kif se jieħu d-deċiżjonijiet tal-pajjiżna. Il-Kummissjoni Elettorali għandha tinvestiga dan il-każ biex tara kienx hemm ksur ukoll fil-liġi tal-finanzjament tal-partiti, reġa' saħaq Zammit Lewis. Intant, ir-reżistenza ta' Simon Busuttil milli jwieġeb il-mistoqsijiet tal-Partit Laburista u tal-Poplu Malti u Awċi qed qajjem aktar dubju f'dan il-każ bla preċedent ta' skema Pagi PN saħaq id-Deputat Laburista Luciano Busuttil. Mistoqsijiet mhux il-Partit Laburista biss qed jagħmluhom minn nies barra. Għalfejn mhux qed jippubblika dawn l-invoices follows li għandu Simon Busuttil. Jista' jgħidilna u jiġħad jekk għandux impjegati oħrajn li qed jitħallsu minn donazzjonijiet. Jista' jiġħad illi jekk mid-DB Group ħax 500,000 euro f'donazzjonijiet, x'miex qed jaħbi, miex qed jibża Simon Busuttil. Dan huwa każ ċari li fih il-Partit Nazzjonalista u Simon Busuttil inqabdu sostna Luciano Busuttil fil-waqt li fakkar li dan il-każ jibda u jispiċċa ma' persuna illi ma titlifx ġurnata waħda biex titkellem fuq il-kontabilità, fuq il-good governance u fuq it-trasparenza biex tipprova turi kemm hija nadifa. Kif jista' qatt ikun kredibbli Simon Busuttil.